Bejn April u Ġunju ta' din is-sena, id-deficit fil-finanzi pubbliċi naqas għal 4.4 miljun euro. Dan kien l-aqwa riżultat finanzjarju għall-Gvern mill-2019 l-hawn. Fil-fatt, imqabel mas-sena li għaddiet, id-deficit naqas b'aktar minn 84 miljun euro. U meta tħares lejn l-ewwel sitt xhur tas-sena, it-titjib fil-finanzi pubbliċi kien ta' 207 miljun euro, jew ta' 46%. Dan it-titjib qawwi fil-finanzi pubbliċi seħħ minkejja li l-Gvern kompla dej bil-programm ta' sosten qawwi lill-familji u lin-negozji fejn jitlu l-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels. Dan fil-waqt li n-nefqa fuq proġetti kapitali u servizzi soċjali laħqet livelli rekord. It-tul tal-Gvern fil-fatt sploda l-fuq, speċjalment fit-tieni kwart tas-sena. U minkejja li ma ġew imposti l-ebda taxxi ġodda fil-budget li għadda, xorta waħda fl-ewwel nofs tas-sena it-tul tal-Gvern qabeż sew il-figura rekord ta' 3 biljun euro għall-ewwel darba fl-istorja. Fil-fatt it-tul tal-Gvern iżdied b'terz ta' biljun euro fuq 6 xhur. Din hija l-akbar prova li l-politika ta' sostenu ta' investiment tal-Gvern qed wassal għal tkabbir ekonomiku sinifikanti li qed jirriżulta fit-tħul bla preċedent għal kaxxa ta' Malta. Sa dan it-tant, statistika maħruġa mill-Eurostat tindika li fit-tieni kwart tas-sena pajjiżna kellu rata ta' deficit li kienet inqas mill-medja Ewropea. Dan seħħ ukoll fl-ewwel kwart tas-sena biex bekk fuq medda ta' 6 xhur is-sitwazzjoni finanzjarja u rit-titjib f'pajjiżna mentri fl-Ewropa din marret allar. Ta' min ifakkar li fil-waqt li pajjiżna du jgawdi minn tkabbir ekonomiku qawwi mhux l-istess jista' jingħata żona euro, tant li fit-tieni kwart tas-sena l-ekonomija Maltija kibret baxar darbiet tal-pajjiżi tal-madwar. Mentri f'pajjiżna domanda domestika għadha sostnuta, fl-Ewropa l-azzjendi mhux qed isibu bejħ biżżejjed minħabba l-piż tal-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel. Sqarrija tal-Eurostat tindika wkoll li bejn l-ewwel u t-tieni kwart tas-sena pajjiżna kellu fost l-akbar tnaqqis fir-rata tad-dejn nazzjonali. Dan kif ir-rata tad-dejn nazzjonali naqset b'1.7%. Anki hawn it-titjib kien ferm akbar mill-medja Ewropea fejn ir-rata tad-dejn niżlet b'0.3%. B'hekk id-distak pożittiv bejn il-livell tad-dejn nazzjonali ta' pajjiżna u l-medja Ewropea baqa' jiżdied. Dawn il-figuri inkoraġġanti ġew pubblikati proprju ġimgħa biss qabel it-tħabbira tal-baġit tas-sena d-dieħla u jindikaw li l-politika fiskali tal-Gvern qed tħalli riżultati.